Dinja l-poddata numru 662 fis-sensiela ta' Mużika Mod Ieħor flimkien miegħi Toni Sant. Illum għandna poddata speċjali għal-miliet ta' l-2022. Smajt il-nipen jannu u l-kori kanta u l-taskiet. Rajt il-renati xel borrinum pinġi fuq ġerżijiet. In-nis fil-bankarelli jiċċaċċaw. Xarba sħuna kartolini se nkitbu bla ma jidraw li smajċ li reġa wasal dak iż-żmien ħin jiġej il-miliet. Rajt it-tfal jistaġbu bl-armar fit-toroq u t-tebtibiet. Smajthom jgħidu tagħna l-isbaħ waħda fost l-bliet. Tri Repubblika mlibsa b'fuja ħelwa kellha rinċi mnixxef u ftit stiket tal-kannella li reġa wasal Diċembru maħna ġi il-miliet. Il-lejla ngawdu l-lejla lina Ixel is-siġra tal-miliet Ġifti ċumnata wejja kanta maħna wisfen Som il-viskju ixel nar ħattaqla l-isbaħ rigal Smajt li tinsab waħdek għall-ewwel darba waqt tal-miliet. Rajt li ħajtek waqfet kif li timħabtek ta' żminijiet. Rajt li qalbek bejt il-bot minn kull kuntatt. Sakkarta sew bir-żgur ma jsiba ħadd. Ejt li jibżajx li tibqa' waħdek għall-ewwel darba waqt tal-miliet. Il-lejla ngawdu l-lejla lina Ixel is-siġra tal-miliet Ġifti ċumnata wejja kanta maħna wisfen Som il-viskju ixel nar ħattaqla l-isbaħ rigal kanta maħna wisfen Il-miliet mhux ġurnata waħda Il-miliet mhux ġurnata fis-sena Il-miliet mhux ġurnata waħda Il-miliet mhux ġurnata waħda Erfa' l-sieħbek u wejn il-ġemma Il-miliet mhux ġurnata waħda Rajtek mid-bissima għaxent lil proxmu waqt dal-miliet Ixel is-siġra tal-miliet Ġifti ċumnata wejja kanta maħna wisfen Som il-viskju ixel nar ħattaqla l-isbaħ rigal kanta maħna wisfen Kanta maħna wisfen Kif aħna, rġejna l-tqajna għal-poddatora fis-sensiela ta' Mużika Mod Ieħor flimkien miegħi Toni Sant numru 662 f'din is-sensiela ssibu d-dettalji bħal dejjem permezz tal-website personali tiegħi fuq ToniSant.com u sul-poddati l-oħra kollha. Illum għandna edizzjoni speċjali tal-miliet. Kif aħna wasal il-miliet tal-2022 u kif aħna hija waħda tal-miliet. Mux veru, kun hemm min forsi jkun xiraqna mlaħlaħ, min kun xiftit imdejja, u ma żmien ta' ħafna emozzjonijiet ikolli ngħid dan iż-żmien tas-sena. U qed nittama li tal-anqas bil-poddata u blażla mużikali tiegħi partikolari ħafna kolli l-opportunità li tal-anqas naqsam l-ispirtu tiegħi tal-miliet magħkom. Ftaħnija bis-silta ta' kafena flimkien ma' Lara, kantamana u isfen u sanaddu għal-oħra illi forsi miex daqstant tal-miliet għavolja ħarġet propju għal dawn il-ġranet tal-miliet hija ġdida tal-istereotipi. Taħom jisimam Bot mill-Brid. Jien nirtieq nerġa' nmur minn fejn bdejt biex bekk nerġa' nħares lejk u minn fuq dar l-eroj tara ninti lest nbus ix-xemx biex niġi ħdejk
jintlajt minn hawn m'għadniex narak. Għan fuq jinħist minn kull inkwiet u id-dawl tal-istelel jaħduni lejk. Lest nbus ix-xemx biex niġi ħdejk. Kull pass li nagħmel jien niftakar fik, id-dinja waqfet tistennik u id-dawl tal-istelel jaħduni lejk. Lest nbus ix-xemx biex niġi ħdejk. X'dan bis-silbidu mhux it-tmiem, x'dan bis-silbidu. Dan l-univers intilfu, jien nieħdu bot mill-wiju. Dan l-univers intilfu. Bot mill-briju minant l-stereotipi waqt il-poddata ta' Mużika Mod Ieħor fl-imkien miegħi Toni Sant. Fuq dik il-website li nsemmilkom dejjem ġifieri ToniSant.com hemm mod mill-aktar faċli kif tagħmlu kuntatt miegħi jekk tibagħtu tawgurawli għal dawn iż-żminijiet tal-festi ibqgħu ċerti li jiena nirreċiproka. L-awguri manka jekk le, nawguralkom għal dawn il-ġranet u mhux biss għal dawn il-ġranet ta' festi ma' l-komplement tas sena l-ġdida li ġejja l-2023. Din se tkun l-aħħar poddat għal din is-sena indubjament u issa meta niġu lura nkun qegħdin inħarsu lejn id-diski recordings l-oħra li ħarġu matul l-2022 biex intom tivvotaw għal dawk li kienu l-favoriti tagħkom. Imma ħkomplu għaddejjin b'aktar materjal ġdid tal-miliet, il-grupp għawċi The Joy Givers ituna din l-ewwel miliet. L-ewwel miliet flimkien kemm stennejna dan iż-żmien. Intu jien l-ewwel miliet flimkien. Ninsabu hawn jiena u inti biss, kes ħafina ta' xi tawrieħ. Inżejnu s-siġra tal-miliet, dawn li nemnem ikkullu nifirħu ma' xulxin. L-ewwel miliet flimkien. Għadna fora b'dil-imqabba ġdida ta' tħarsi tiċkejken bambin. Dawn għajnejna jiddu mixawrin bħall-istilla tal-miliet. Dan huwa l-ispirtu ta' dan iż-żmien sabiħ. Ta' zambita sħana il-ketzi Batika ta' xijanja tal-miliet. L-ewwel miliet flimkien x'emozzjoni bil-arkilim. L-ewwel miliet flimkien
xenqa it-tnejn mifrudi. Skur li ma konniex noħolmu Li nkunu maqudin dal-miliet li sbaħ rigal għalija huwa id ta' zambita u sħala jumgetzi. Waqtinga daw xi għalja tal-miliet L-ewwel miliet flimkien x'emozzjoni mingħajr kliem. L-ewwel miliet flimkien kemm stennejna dan iż-żmien intu jien. L-ewwel miliet flimkien. L-ewwel miliet flimkien x'emozzjoni mingħajr kliem. L-ewwel miliet flimkien kemm stennejna dan iż-żmien intu jien. L-ewwel miliet flimkien. L-ewwel miliet minn The Joy Givers waqt din l-edizzjoni speċjali tal-miliet tal-2022 tal-poddata ta' Mużika Mod Ieħor flimkien miegħi Toni Sant. Tajjeb ngħidu li din il-poddata bħal dejjem jew tanaqqas bħalma milna f'dawn l-aħħar ftit snin tkompli toħroġ permezz tal-YouTube u fuq il-YouTube jekk tagħmlu subscribe u tażlu dik il-qampena tirċievu notifikazzjoni kull darba li toħroġ edizzjoni ġdida ta' Mużika Mod Ieħor flimkien miegħi Toni Sant. Is-silta li jmiss hija mingħand il-kantanta Amber Ettina oħra bħalma mlet is-sena li għaddiet għall-miliet ta' din is-sena. Ta' din is-sena jisimha Mument Maġiku. L-ewwel nett nixtieq ngħid illi dan il-mument mhuwiex int mhuwiex jien huwa aħna it-tnejn. Mingħajrek mingħajri nafu li m'aħna xejn. Mingħajri nafu li m'aħna xejn. Id-tieni nett dan id-drab lest li ġarrab il-pis tal-għaxin tal-mument tal-imħabba b'daqqies. Dan iż-żmien tal-miliet tant iħobbu in-nies huwa l-int huwa jien huwa l-aħna flimkien. Iż-żmien kollu li nippreferi dan hu żmien li għamilna veri. Żmien kollu matul is-sena huwa żmien il-miliet li għatina lena. Dan hu mument fejn maġiku li nħoss kull meta nkunu maħġem xulxin jiena u int nżommlok idejk u nibqa' bdejk. Dan huwa mument storiku li nħoss kull meta nkunu maħġem xulxin jiena u int nżommlok idejk u nibqa' bdejk. Fl-aħħar nett nixtieq ngħid illi nħobb il-miliet mal-familja n-niet mal-kuċini u mal-bib. Niftaħ qalbi, niftaħ dari u niftaħ beraħ il-bib. Niftaħ trija, niftaħ moħħi u niftaħ beraħ il-bib. Żmien kollu li nippreferi dan hu żmien li għamilna veri. Żmien kollu matul is-sena huwa żmien il-miliet li għatina lena.
verament maġiku minant Amber u mishtaqt li ndaħħal żewġ silti oħra. Waħda hija ġdida minn din is-sena u l-oħra hija silta li ħarġet is-sena li għaddiet imma ma kont inkludejta imkien la fil-programmi ta' Mużika 21 fuq Campus FM u anqas hawnhekk fil-poddati ta' Mużika Mod Ieħor. Imma qabel ngħidilkom dan kollu tajjeb li nfakkarkom fir-rabta li għandna ma' M3P il-Malta Music Memory Project fuq m3p.com.mt. Għax fil-verità hemmhekk huwa fejn inżommu il-memorji ta' dak kollu illi huwa għaddej. Il-grupp Mara tagħhom jisimha l-Isbaħ Rigal. Imkeswer f'karta kannella, imsebbaħ b'sigarella u b'ġoffaħ ma' kbir tal-bellus, rigal ta' sew gustus. Fakkarni fit-tfulija, nixtieq li ju għalija u min jafx fih, jidher wisq sabiħ. Fakkarni f'San Nikola l-rigal ġab l-iskola, jekk li ju jagħtih x'bokka jkolli bih. Issa nafu li l-isbaħ rigal u dak l-hemm f'qalbi tfal. Milita ena paċi u slim, milita fer bla tmiem, niċċelebraw ma' xulxin bħala ħwa Maltin wawċin. Milita tama ħossa u klim, milita ta' dejjem f'dan iż-żmien tant ħanin bħala ħwa il-kol ħenjin. Imgeswer f'karta kannella, imsebba b'sigarella u b'ġoffaħ marbir tal-bellus, rigal ta' sew gustus. Fakkarni fis-solsija, f'kull qalb safjat ħulija, tifkira mix-xejn lilna xtraw, bimħabba lilna taw. Fakkarna fin-nannit ħajjin zammew it-trawit, kollox sew eżatt lilu żgur li ma nsewqat. Issa nafu li l-isbaħ rigal u dak l-hemm f'qalbi tfal. Milita ena paċi u slim, milita fer bla tmiem, niċċelebraw ma' xulxin bħala ħwa Maltin wawċin. Milita tama ħossa u klim, milita ta' dejjem f'dan iż-żmien tant ħanin bħala ħwa il-kol ħenjin. L-isbaħ rigal ġewwa qalbna kull meta il-bambin jisma' talbna, fiskiet l-isem dak li tixtieq u quddiemek ifetzelni. Milita ena paċi u slim, milita fer bla tmiem, niċċelebraw ma' xulxin bħala ħwa Maltin wawċin. Milita tama ħossa u klim, milita ta' dejjem f'dan iż-żmien tant ħanin bħala ħwa il-kol. Milita ena paċi u slim, milita fer bla tmiem, niċċelebraw ma' xulxin bħala ħwa Maltin wawċin. Milita tama ħossa u klim, milita ta' dejjem f'dan iż-żmien tant ħanin bħala ħwa il-kol ħenjin. L-Isbaħ Rigal minant Mara u qed noqorbu lejn tmiem il-poddata tagħna llum ukoll. Jiena fadalli ċans li nsemmakom silta oħra illi kif għattilkom anke aktar kmieni dina ħarġet propju s-sena li għaddiet fl-2021 u xtaqt illi ninkludiha hija tajba, hija l-unika waħda bl-Ingliż illi għażilt illi ninkludi, però xorta waħda
hija silta tajba tal-anqas għall-gosti tiegħi u dak li nippreferi li ninkludilkom f'din is-sensiela ta' poddati, b'mod partikolari l-poddata tal-miliet. Dario Genovese flimkien ma' Rebecca Giulia Mifsud taħom jisimha 24. All I wanna do is spend Christmas Eve with you. All I wanna do is spend Christmas Eve with you again. Lights are shining bright. I think about you day and night. Lights are shining bright. I think about you day and night. I do. Hurry up and go to bed, Santa's got a plan for you. Hang your dreams, you'll find them underneath a tree waiting for you. Now that we've grown too far, I may not find you, dear, and I will hang lights all by myself. But if I believe it's true, then I will find you near, for it's Christmas Eve again. Fire's burning bright, wrap the blankets on the floor. Hear the sleigh bells ring and the knocking on the door. It's true. Hurry up and go to bed, Santa's got a plan for you. Hang your dreams, you'll find them underneath a tree waiting for you. Now that we've grown too far, I may not find you, dear, and I will hang lights all by myself. But if I believe it's true, then I will find you near, for it's Christmas Eve, for it's Christmas Eve again. U 24 referenza diretta għal-lejlet il-miliet, naturalment hemmhekk minn Dario Genovese u Rebecca Giulia Mifsud. Għana ġejna f'tmiem tal-poddata tal-lum l-edizzjoni speċjali għal-miliet tal-2022 ta' Mużika Mod Ieħor flimkien miegħi Toni Sant. Qabel ħallikom ħadejn fakarkom il-dettalji u l-kuntatt huma permezz ta' ToniSant.com. Nawguralkom il-festi tajba u se kien nerġgħu niltaqgħu fis-sena ġdida. Is-sena tajba u s-saħħa.